Fit-tmiem din il-ġimgħa kważi 500 familja se jirċievu il-pagament tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja b'dawn qed jitħallsu bejniethom aktar minn 140,000 euro. Dan tħabbar fi stqarrija tal-Ministeru għall-Politika Soċjali. Intqal li dawk li se jingħataw dan il-pagament f'dan it-tmiem il-ġimgħa huma familji li ma jirċievu ebda benefiċċju soċjali u għalhekk kellhom japplikaw għal benefiċċju imsemmi. Imbagħad b'din l-applikazzjoni id-Diviżjoni għall-għajnuna finanzjarja u osservanza fih dan il-Ministeru setet iġġib informazzjoni dwar id-dħul tal-applikanti mid-Dipartiment tat-Taxxa u min hu intitolat jirċievi dan il-benefiċċju. Dwar dan tkellimna aktar mas-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu. B'dan il-ħlas li qed nagħmlu propju fit-tmiem din il-ġimgħa ħankunu ħallasna aktar minn 99,000 familja, kważi 100,000 familja illi bejniethom ħajkunu irċevew madwar 34 miljun euro. Moa News Musu fakkar li dan il-benefiċċju tal-kola addizzjonali beda jingħata madwar sentejlu fi żmien ta' inflazzjoni għolja minħabba il-pandemija globali u l-gwerra fl-Ukrajna. Dan bilan li għajn lill-familji li għandhom dħul baxx. Lejn l-aħħar tas-sena l-oħra għal din is-sena biddilna l-parametri wkoll ta' dan il-benefiċċju sabiex nilħqu aktar familji mhux biss dawk bidħul baxx għax naturalment dawk jibqgħu primarji ħanajtek għall-attenzjoni tagħna, però ħassejna wkoll li għandna nestendu l-benefiċċju anke għal familji bidħul ħanajtek medju. Mark Musu spjega li lejn l-aħħar tal-2022 u l-bidu tas-sena l-oħra il-Gvern kien ħallas madwar 50,000 familja b'dan il-benefiċċju u issa din is-sena irdoppja l-ammont ta' familji b'100,000 familja li se jgawdu minn dan il-benefiċċju. Sostna li l-investiment għal din il-miżura soċjali aktar milli irdoppja hekk kif din is-sena ġew investiti aktar minn 33 miljun euro waqt li dan il-benefiċċju se jibqa' jitħallas kull sena.